Illum xtaqt nirrifletti ftit eżistijaj dwar il-miġġja tal-Qdusija tiegħu il-Papa Benedittu 16 propju fil-Gżejjer tagħna. Jina nemmen illi din hija grazzja illi Alla l-imbira qiegħed jagħti lill-Knisja f'Malta u anke lill-poplu Malti. Iż-żjara tal-Papa Benedittu 16 eżistijaj nistgħu nħarsu lejha minn diversi aspetti, nistgħu nħarsu lejha minn diversi angoli fil-ħajja tagħna. L-ewwel ħaġa lina li aħna nsara lina li nemmnu nerġa' ninsisti li din hija grazzja. U naħseb għandna nitilqu minn dan l-aspett l-ewwel qabel kollox. Ma nħarsux li hija biss mill-aspett storiku li hija ġerament ġraja storika. Ma nħarsux li hija sempliċiment nistgħu nħarsu li hija mill-aspett politiku għax għandna kap ta' stat, l-Istat tal-Vatikan li se jkun qiegħed fostna wkoll. Li hu l-istess Papa Benedittu 16, però hija grazzja għaliex għax hija rigal ta' Alla. U nifmu li hija rigal ta' Alla meta nifmu minnu l-Papa eżisti, minnu dak illi se jkun fostna. Il-Knisja għandha żewġ titli għall-Papa, nixtieq hekk nirrifletti ftit fuqhom anke fid-dawl ta' din il-miġġja tiegħu fostna. Huwa l-Vigarju ta' Kristu huwa s-suċċessur ta' San Pietru. Is-suċċessur ta' San Pietru li eżistijaj Ġesu bena l-Knisja tiegħu mhux fi realtà spiritwali, mhix Knisja tal-Anġli, mija Knisja tal-bnedmin. U għaldaqstant ġara darba li bentalla sar bniedem u għammar fostna seħħet l-inkarnazzjoni, il-Knisja tibqa' miexja fuq il-loġika tal-inkarnazzjoni fejn fi għandek l-uman u d-divin maqudin flimkien f'realtà waħda. U allura eżistijaj Ġesu ħalla l-Knisja tiegħu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, però Knisja hija magħmula minna li aħna bnedmin ukoll. U għaliex aħna bnedmin il-Mulej ħallinna wieħed minna dak li hu l-Papa sabiex fi kliem Kristu stess fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Allura eżisti il-fatt li Ġesu irid bniedem hija rida ta' Alla, dinha mhix sempliċement għaliex kull grupp ikollu lider, mhix sempliċement fatt soċjoloġiku, mhix sempliċement għax kull istituzzjoni għandha min imexxija, allura aħna bħala Knisja għandna Papa, bħala grupp għandna l-Papa li jmexxina, mhijiex sempliċement ħaġa tas-soċjoloġija. Ċertament jeżisti dak l-element għax da fin-natura tal-bniedem, però hija rrieda ta' Alla, hija istituzzjoni divina, hija xewqa tal-Mulej Ġesu li huwa wieħed minna il-bnedmin dak li huwa l-Isqof ta' Ruma, il-Papa, u għal-blata li fuq Kristu li tibni dil-Knisja. Allura eżistijaj dak li ġej fostna huwa bniedem ta' Alla, huwa l-bniedem mażul minn Alla, huwa l-bniedem li Alla qiegħed jagħtina fil-Knisja, fid-dinja, fl-umanità f'dal mument. U rridu nilqawh bħala l-bniedem ta' Alla fil-ħajja tagħna, fil-gżira tagħna, fil-knejjes tagħna. Se nilqgħu fostna il-bniedem ta' Alla. Ejju konna ekdi l-imħabba kbira fl-Antik Testament tafu jesisti dawk li laqgħu il-bnedmin ta' Alla, il-profeti. Ħlas kbir kien ħaqhom u Ġesu stess anke jgħidha fil-Vanġelu, jekk intom tilqu profeta xu profeta tieħdu ħlas ta' profeta. Jekk aħna ħnilqgħu il-Papa Benedittu 16 bħala bniedem ta' Alla, l-Mulej se jirriberikna b'dan il-ġest li aħna ħanamlu. Allura eżisti huwa s-suċċessur ta' Pietru. Għaxu s-suċċessur ta' Pietru eżistijaj? Il-Papa jfakkarna anka fid-djufija ta' Pietru. Ifakkarna fil-qawwa ta' Pietru u jfakkarna fid-djufija ta' Pietru. Id-djufija ta' Pietru eżistijaj li Pietru kien dak li anka il-Kristu ċaħdu meta ġie ussjonno. Però fl-istess ħin Pietru huwa dak li iħobb lil Ġesu. Tħobbni Pietru inti iktar minn dawn darba 2-3, ira l-merħla tiegħi, ira n-naċ tiegħi. Allura eżisti naraw li hekk il-persuna tal-Papa fostna se jifakkarna fuq id-djufija tad-dixxipli tal-Mulej, però fuq il-qawwa tad-dixxipli tal-Mulej. Il-persuna ta' Pietru fostna ħatfakkarna fuq id-djufija tal-Knisja, imma ħatfakkarna wkoll fuq il-qawwa tal-Knisja. Ċertament, iż-żjara tal-Papa Benedittu 16 qed issir f'kuntest fih dan il-Knisja Universali meta l-Knisja għal dal-aħħar snin għaddejja minn mument diffiċli.
Għaddejja moment ta' purifikazzjoni. Mhix għaddejja moment li ma tafx minn fejn isejra, il-Knisja hija l-Knisja ta' Kristu. Hija l-Knisja ta' Ġesu, allura huwa Ġesu illi hu qed jaħdem fil-Knisja tiegħu anka fi ġrajiet illi jidru ibsin. Il-koll smajna, rajna il-moment bħalissa Knisja għaddejja minnu b'daw l-iskandli li ħerġin anka minn membri tal-Knisja, inklużi saċerdoti u reliġjużi fl-abbużi fuq it-tfal. Jiena ninsisti u ngħid illi dan mhuwiex l-uniku skandlu li Knisja għandha fiha. Jiena naħseb illi weġ oħra li Knisja għandha fiha f'dan iż-żmien paralleli ħanidu hekk ma' nuqqasijiet ta' saċerdoti huma l-adulterju, it-tifrik ta' żwieġ u l-familja nisranija. Daw it-tnejn eżistijaj, it-tnejn li huma n-nuqqasijiet li qed naraw mis-saċerdoti, n-nuqqasijiet naraw il-familji warajhom hemm l-infedeltà. L-infedeltà tas-saċerdot u l-infedeltà tal-koppja miż-żewġa. U ma naħsibx illi għandna niskandalizzaw ruħna bin-nuqqasijiet tas-saċerdoti u ma niskandalizzawx ruħna bin-nuqqasijiet li hemm fi żwieġ. Għaliex dawn iż-żewġ sagramenti huma tnejn li huma sagramenti biex jibnu l-komunità nisranija kif jallimna l-katekizmu ta' Knisja Kattolika. U t-tnejn li huma eżistijaj ħanidu hekk huma ta' umiljazzjoni għall-Knisja. It-tnejn li huma hemm bżonn il-purifikazzjoni fihom fil-Knisja, kemm fil-ħajja tas-saċerdoti, però kemm ukoll fil-ħajja tal-koppji miż-żewġin. Importanti eżisti li aħna f'dis sitwazzjoni il-miġja ta' Petru tfakkarna fid-djufija tal-Knisja, fid-djufija tal-membri tagħha, fid-djufija tiegħi u fid-djufija tiegħek, fid-djufija tagħna l-koll. Id-djufija ta' uħut minna li qed tidher fil-pubbliku, fuq il-medja, fuq il-gazzetti qed jitkellmu dwarha, u d-djufija toħrajn li hija moħbija li ma tidherx, però tista' tkun gravi daqs ta' min jidher. U allura nixtieq nifoka mhux tant fuq dawk l-abbużi, fuq dak il-ħaġa, fuq it-tifrik fi żwieġ tal-koppji kattoliċi, għax dik qed tifrik tal-Knisja, meta titkisser familja, titkisser il-Knisja maħbub tiegħi. Meta jitkisser żwieġ, titkisser il-Knisja, għaliex il-familja hija l-bażi tal-Knisja eżisti bħalmi hija l-bażi tas-soċjetà lek qed ngħid li dawn it-tnejn tas-saċerdoti u l-miżżewġin, it-tnejn huma weġġa l-Knisja. It-tnejn il-Knisja jtuha ġewwa minn ġewwa u t-tnejn weġġaw il-minħobb. Però eżisti nixtieq illi quddiem din id-djufija li qegħdin naraw. Aħna rridu nħallu l-Petru jfakkarna wkoll fil-qawwa tal-imħabba tal-Mulej Ġesu. Il-Mulej Ġesu li mhux biss jaħfer imma jerġa' jagħti tama ġdida eżisti. Aħna ma rridux ninsew li l-Knisja hija l-ġisem ta' Kristu li jurxu xtat. Il-Knisja mhijiex ġisem mejjed u jinten. Il-Knisja realtà ħajja ta' Ġesu jurxu xtat, il-pjagi fuq ġisem Ġesu mhumiex biss fuq ġisem Ġesu mejjed qed imut, imma Ġesu jurxu xtat iqumu juri l-pjagi tiegħu l-apostli jidħol fiċ-ċinaklu jurihom idejhu ġenbu, jurihomlhom Tumas imisshom. Allura eżisti aħna rridu niftakru illi anka dawn il-pjagi fil-Knisja tal-lum. Dawn mhumiex pjagi fuq ġisem mejjed. Dawn huma l-pjagi fuq ġisem li jurxu xtat li hu Kristu għax il-Knisja hi Kristu eżisti. U allura aħna importanti li aħna t-tama tagħna anke f'dan iż-żmien tal-Għid fid-dawl ta' din il-ġrajja tal-dussija tiegħu il-Papa Benedettu 16 fostna. Irridu niftakru wkoll fl-irxox li qed iġorr dawn il-pjagi fuq, u ma huwa l-irxox li qed iġorrhom. Il-Knisja li ħatibqa' dejjem ħajja, il-Knisja li għandha dejjem din it-tama l-ġdida, il-Knisja li l-qawwa tagħha ssiba fil-preżenza ħaj tal-Mulej Ġesu f'nofsna. U allura aħna bħala Nsara, u ninsisti li aħna bħala Nsara, x'mma jemminx m'għandux il-fidi, ma jħares lejn din ir-realtà b'dan l-istess mod. Aħna għandna din it-tama eżisti li forsi d-dinja m'għandix. Aħna għandna t-tama eżisti illi iva l-Mulej kif jgħid fl-Apokalissi ħannagħmel kollox ġdid arani se nġeddet kollox, il-Mulej jrid iġġedded il-Knisja tiegħu fid-djufija tagħha bil-qawwa tal-imħabba tiegħu. Piet tħobbni int. U eżisti ejjew il-kol kemm aħna fil-preżenza tal-dussija tiegħu il-Papa niskopru mill-ġdid din is-sajħa, din l-lajta tal-Mulej Ġesu quddiem id-djufija tagħna, quddiem id-dnub tagħna fil-membri tal-Knisja. Tħobbni int. Xejn dak li Ġesu qed jerġa' jiġbidna lura eżisti hija l-imħabba lejh.
U allura bekk ġittini titlu ta' Pietru, mhux biss is-suċċessur ta' Pietru, il-Papa ma huwa wkoll il-vigarju ta' Kristu. Huwa dak li qed jirrappreżenta l-Kristu llum fi żminijietna. Allura dak li tifakkarna bħala vigarju ta' Kristu fis-sejħa tal-Mulej Ġesu biex aħna mmorru lura għall-imħabba tiegħu. Allura eżistijaj, għandna bżonn, ninsisti, għandna bżonn illi niskopru f'dawn il-jiem li l-Papa se jkun fostna, illi ċ-ċentru hija l-imħabba tagħna lejn Ġesu. Meta l-Knisja tgħaddi minn mumenti qiebsa, meta tgħaddi minn mumenti anke ta' umiljazzjoni pubblika, meta tgħaddi minn tempesti li minn dejjem kienu fil-ħajja tal-Knisja matul dawn l-2000 sena. Imma ma speċjali meta jolqtu l-membri tal-kleru, faċilment issib min jitħawwad. Faċilment li ssib min jgħidlek jien mela jien ma nibqax nafda fil-Knisja. Faċilment min jgħidlek mela jien nemmen fi Kristu ma mhux fis-saċerdot, mhux fil-Knisja, Knisja taħħal barra, saċerdot ma nibżonnu. Abu mittin qogħdu attenti x'matul dawn iż-żminijiet